Il-proġett ta' ħidmet il-Pulizija fil-Komunità se jkun estiż f'10 lokalitajiet ġodda. Dan wara li l-proġett inbeda matul is-sena li għaddiet fil-Mellieħa. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri. Il-Pulizija fil-Komunità tintegra iżjed man-nies tal-lokal u tagħti iżjed serħan il-moħħ. Il-lokalitajiet fejn fil-ġimgħat li ġejjin il-Pulizija se jżidu l-preżenza fil-komunità huma r-Rabat, Ħad-Dingli, l-Imdina, is-Swieqi, Pembroke, Marsaxlok, bir-Żebbuġa, il-Fgura, il-Floriana u l-Belt Valletta. Ma' News il-Ministru Camilleri semma li dan qed isir biex il-Pulizija jkunu eqreb taċ-ċittadin u bħala parti minn strateġija sabiex tipprevjeni l-kriminalità. Il-ħsieb wara l-community policing huwa illi il-korp tal-Pulizija, l-uffiċjali tal-Pulizija ikunu aktar qrib iċ-ċittadin, aktar qrib il-kunsill lokali, aktar qrib il-komunità kummerċjali, sabiex bekk nilħqu il-politika ta' prevenzjoni u anke naraw illi tiżdied is-sigurtà u dak kollu li wieħed jistenna mill-korp tal-Pulizija f'dik il-lokalità partikolari. Elenka wkoll għas-suċċess ta' dan il-proġett fil-Mellieħa fejn qal li din waslet biex żdiedet il-fiduċja fil-membri tal-korp mir-residenti ta' dan il-lokal pittoresk. Il-proġett tal-community policing beda bħala proġett pilota fil-Mellieħa. Hemmhekk rajna li kien suċċess għaliex mhux biss il-politika ta' prevenzjoni fil-kriminalità ħadmet fil-fatti iżda wkoll li trust rating il-fiduċja tar-residenti tal-Mellieħa anke żdiedet fil-korp tal-Pulizija. Il-Ministru tenna l-impenn tal-Gvern inkompli jagħti r-riżorsi kollha possibbli sabiex tkompli tonqos il-kriminalità. Fil-fatt, l-aħħar statistika maħruġa l-ġimgħa li għaddiet turi kif din naqset b'10% fuq medda ta' 3 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.